kien qatt eroiku ta' tlett irġiel li wassal biex mara ta' 42 sena minn Marsa ġiet salvata minn ħalq il-mewt wara li l-appartament li tgħix fih inħakem minnirien. L-inċident seħħ il-ħamis għall-ħabta tal-11 ta' filgħodu. Dak il-ħin, Silvana Abdilla li tgħix weħidha kienet fil-kamra tas-sodda fl-appartament tagħha fi Triq Balbi il-Marsa. Jider illi l-mara kienet qed tpejjeb sigaret fuq is-sodda meta aċċidentalment is-sigaret waqa' fuq saqqu u ħannar. F'temp ta' sekondi, il-kamra inħakmet minnirien illi infirxu minn fuq is-sodda għal gwardarobba. Kien f'dan il-ħin illi Silvana inqabdet fil-kamra tas-sodda illi kienet maħkuma minnirien u bisħana qawwija sfronda saf. Kien hawn illi tlett irġiel li għodu fl-inħawi raw it-tħaħin ħerġi mitwieqi u ndunaw illi l-mara għadha ġewwa. Minar ma ħasbuha darbtejn dawn telgħu fit-tieni sular sabiex isalvaw lill-mara. Fost dawk li salvaw lil Silvana Abdilla kien hemm Kenneth Qabela li għandu 38 sena u jgħix fi Triq Simpson, żewġ bibien biss il fuq minn fejn tgħix il-mara. Tgħidilna x'ġara u x'għamilt inti? Konna jiena rajtna d-dukħan ħieres tlajt għalija, ħarġit minn gallerija u baqgħet ġewwa. Isku sajt il-bib daqqa ta' siq rixta u ħarġet minn l-ligur fuqa, għax kienet ta' nifisa. Dan, bat minn jeddek ħat? Bat minn jeddek, bat u sajt għalija, kif rajt għalija mjeda ġawat u għavirtu u rixta minn ġawu. Fol post fiftit ħin wastu tlet vetturi ta' tifi ta' nar ta' protezzjoni ċivili mill-istazzjon ta' ħalfar, Floriana u Kordin immexxija minn James Newell. Minkejja l-periklu kbir illi kien hemm, tant illi saqaf tal-appartament kompla jisfronda, il-pumpira ikkontrollaw in-nirien. Sa dan it-tanza kemm issejħed fuq il-post ambulanza Silvana Abdilla li kienet mimlija n-nugrufun ingħatat l-ewwel għajnuna min-nies preżenti. Bil-qiegħda fuq siġġu faċċata tal-appartament, il-mara deret konfuża għall-aħħar, donna ma tafx qed jiġri. Ftit wara hija ddaħlet fil-każin tal-futbol tal-Marsa fejn ingħatat aktar għajnuna mis-sidien tal-bar Raymond u Rita Brinkat. Dwar dan l-inċident infetħet investigazzjoni mill-Pulizija mexxija mill-Ispettur Robert Vella mejjun mis-Sergent Suzanne Mifsud tad-Distrett. Fil-waqt li l-Maġistrat Antonio Mizzi qed imexxi inkjesta.